Akkumpanjat mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri, il-Prim Ministru Roberta Bela żar il-kumpanija Metzel Fregis PLC fejn il-tama l-ħaddiema u ingħata tarif dwar l-operat tagħha. Il-kumpanija tipprovdi servizzi integrati ta' loġistika u appoġġ l-industriji tal-enerġija taż-żejt u l-gas kif ukoll tal-minjeri u għandha preżenza fir-reġjuni bħal-Mediterran u l-Fatt Nofsani kif ukoll fl-Afrika. Hawn il-Prim Ministru żar ukoll il-Mat Plant li jipproduċi materjal essenzjali għad ħaffir u li jumeqjus bħal wieħed mill-assi ewlenin tal-kumpanija ġie enfasizzat ukoll l-impenn favur is-sostenibilità bħal l-investiment li l-kumpanija għamlet f'solar farm fost l-ewwel li saru f'pajjiżna. Dr. Bela faħħar il-ħidma ta' din il-kumpanija u qal li kumpaniji bħal dawn juru kif Malta tista' tibni ekonomija moderna ibbażata fuq servizzi speċjalizzati u sostenibbli bil-progress tagħhom juri l-kapaċità nazzjonali biex jiġu attirati u jissaħħu iżjed investimenti f'setturi strateġiċi.